Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna reġa' ma kienx preżenti fil-qorti meta kellu jkompli l-każ ta' libell li l-Ministru stess fetaħ kontra d-deputat nazzjonalista Simon Busuttil minħabba li qal li kien indispost għax ma jiflax. B'hekk il-qorti ta' xarejn żmien biex jibdew il-provi u fin-nuqqas ta' dan il-każ jaqa'. Il-Ministru Cicluna informa l-qorti li kienet jerġa' jonqos milli attendi minħabba raġunijiet mediċi li jfisser li l-proċeduri ta' libell li hu stess kien beda kellhom jerġgħu jiġu aġġornati. Meta sar magħruf li Edward Cicluna ma marx fil-qorti, l-avukat Peter Fenek li qed jidher għal Simon Busuttil qal tajdan se jitlaq jiġru wkoll b'referenza għal mod kif Keith Schembri ċieda libell li fetaħu stess kontra l-istess Simon Busuttil. Minnaħa tiegħu l-avukat tal-Ministru Cicluna Ivan Sammut informa l-qorti li l-Ministru ħassu ma jiflaħx fil-jiem li għaddew bil-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello aġġornat il-każ għal Jannar li ġej. Il-qorti qalet li jekk il-Ministru mhux se jipprova l-każ tiegħu dakinhar ifisser li m'hemm l-ebda prova fuq dan il-livell.